Il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela u fdat ferm aktar mill-Kap Nazzjonalista Bernard Grech dan ħareġ minn stħarriġ tal-opinjoni pubblika li sar fl-ewwel ġimgħa ta' dan ix-xahar u ħadu sehem fih 1000 persuna li sar mill-Professur Vincent Marmara. Minn dan l-istħarriġ ħareġ li l-mexxej Laburista Robert Abela u fdat minn 36% tal-elettorat waqt li 24% għażu l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech. Dan ifisser distak ta' 12% fil-fiduċja bej il-mexxejja Maltin. Sa dan it-tant, l-istess tħarriġ taqsa wkoll li kieku issir elezzjoni ġenerali għada in-nies lil min jivvutaw. Hawnhekk ħareġ li aktar minn 48% tal-elettorat jivvota lil Partit Laburista waqt li ftit aktar minn 44% jivvutaw lil Partit Nazzjonalista. L-istatistiku spjega li f'każ ta' elezzjoni ġenerali għada in-numri juru li t-turnout ikun ta' madwar 80% u d-distak u ta' madwar 12,000 vot favur il-Partit Laburista. Minn dan l-istħarriġ bħal oħrajn preċedenti jinnota kif ftit aktar minn 15% ta' dawk li ħadu sehem f'dan l-istħarriġ qalu li ma jafux lil min se jivvutaw.